Wara li fl-aħħar xhur ġiet iffurmata assoċjazzjoni sportiva ġdida f'Malta inkorporata bil-għan li tintroduċi u tippromovi l-logħba tal-mini football fil-Gżejjer Maltin bħala kompetizzjoni organizzata u amministrata b'mod uffiċjali. Fit-tmiem il-ġimgħa bedda b'mod uffiċjali dan l-ewwel kampjonat ta' din l-assoċjazzjoni f'Malta, kampjonat bejn 8 timijiet. L-Assoċjazzjoni Mini Football Malta hija korp governattiv ewlieni għal mini football ta' Six Aside f'Malta li affiljata mal-Federazzjoni Internazzjonali Soccer li hija l-korp governattiv ewlieni dinji għal mini football bħalma huma il-FIFA u l-UEFA fil-futbol u l-futsal rispettivament. Tkellimna mal-fundatur ta' din l-assoċjazzjoni, Ivan Milosevic. First official league beside MFA competitions organized in Malta, and it's affiliated to Soccer International Mini Football Federation, which occurs the teams in 6 and 8 aside. It was a hard couple of months for us to organize everything, but thanks God by many efforts and many sacrifices we cope to come to this day. Iċ-Champion tal-Mini Football Premier League f'Malta se jkun eleġibbli biex jieħu sehem fi-Champions League tas-Soccer. It-tim nazzjonali se jkun eleġibbli biex jikkompeti fit-Tazza tad-Dinja tas-Soccer. Malta saret l-94 membru affiljat mal-Federazzjoni Soccer. L-ewwel impenn ta' dan it-tim nazzjonali għandu jkun fil-Belġju f'Lulju tal-2020. F'din kompetizzjoni se jieħdu sehem l-ospitanti l-Belġju, l-Ingilterra, l-Irlanda, Spanja, il-Brażil, il-Messiku, l-Iran, il-Lussemburgu u l-Ġermanja li bħalissa il-aqwa nazzjon fil-klassifika tal-Federazzjoni Soccer.